Il-morfoloġija hija qasam ewlieni fl-istudju tal-lingwi. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. George Farrugia sabiex ifissrilna x'nifhmu sewwa sew bil-kelma morfoloġija. Il-morfoloġija huwa l-istudju tal-binja tal-kelma. Kif tinbena kelma? Ħafna jaħsbu li fil-lingwa il-kelma hija liċ-kenun li għandha tifsira. Fil-fatt mhuwiex hekk. Kejja nieħdu l-eżempju tal-kelma ommi. Għadu aħna din il-kelma jekk nanalizzawha ftit nindunaw li għandek il-kelma li hija kelma u għandek it-tarf i. Issa it-tarf i ma nistgħux nsejħulu kelma, ma nistgħux ngħidulu li hu kelma li, imma flimkien qed ituni kelma waħda. Dawn iż-żewġ partijiet li qed jingħaqdu flimkien fil-fatt jissejħu morfemi. Mela l-morfema hija liċken unità li għandha tifsira. Nistgħu ngħidu li għandna żewġ tipi ta' morfoloġija. Għandek il-morfoloġija inflettiva u l-morfoloġija derivattiva. Fil-morfoloġija inflettiva, il-morfema tibdel xi ftit l-informazzjoni grammatikali tal-kelma. Ġifieri jekk ngħid jiena minn tabib nagħmlu tabiba mill-maskil għal femminil, bażikament il-kelma ma bdiltix u x'veru. Jekk nerġa' nagħmilha fil-plural tobba isni ħdimt il-forma tagħha. Tajjeb, tajt il-ġens tal-kelma u tajt l-att tal-kelma. Fil-waqt li fil-morfoloġija derivattiva hawnhekk mhux tinbidel biss xi informazzjoni grammatikali tal-kelma, imma tinbidel il-lessema. F'dan il-każ ġifieri minn forma ħanaddi għal forma oħra. Biex nagħtu eżempju, jekk ngħidu aħna mill-verb tat-tieni forma kisser noħroġ verb ieħor tal-ħames forma tkisser, issa mhux sempliċement bidla żgħira, kelli bħal fil-każ ta' tabib tabiba, imma hawnhekk qed tinbidel issa t-tifsira proprja tal-kelma għax kisser qed jagħmel l-azzjoni u tkisser l-azzjoni qed tiġi fuqu. Fil-morfoloġija konkatenattiva hawnhekk nindunaw li l-partijiet qegħdin jingħaqdu ma' xulxin. Ġifieri wieħed jista' josserva dawn il-morfemi kif huma marbutin flimkien. Jekk pereżempju ngħidlek il-kelma żvantaġġi, ninduna li inti għandek il-morfema libera vantaġġ. Imbagħad fuq quddiem għandek iż-żeta li qed għalkemm mhijiex kelma hija morfema marbuta qed ittini tifsira differenti, il-kontra ta' vantaġġ, u għandek il-i fl-aħħar li qed tagħtini t-tifsira tal-plural. Mela jidhru kollha marbutin flimkien dawn il-morfemi, dik hija il-morfoloġija konkatenattiva. Fil-Malti nsibu dawn iż-żewġ sistemi, il-morfoloġija derivattiva u introflessiva minħabba l-istorja tal-Malti stess. Nafu li l-Malti oriġina mill-Arbi u x'veru, bħala djalett tal-Arbi, fejn fl-Arbi tintuża ħafna il-morfoloġija introflessiva, ġifieri fejn għandek l-erq u l-forom. Tajjeb l-erq li bħal donnu jiddewweb ġo forom differenti. Min-naħa l-oħra, meta il-Malti ġie f'kuntatt ma' lingwi oħra Ewropej, dawn jaħdmu b'morfoloġija differenti. Jaħdmu x'aktarx b'morfoloġija konkatenattiva. Ġifieri jisu għandek bħal katina, morfema tintrabat ma' oħra. Allura l-Malti juża dawn iż-żewġ sistemi ta' morfoloġija biex joħloq il-sin uniku, interessanti immens dan il-qasam tal-morfoloġija fejn jużhom flimkien dawn iż-żewġ sistemi anka fl-istess kelma ħafna drabi. Jekk pereżempju nieħdu il-kelma xemxata, naf li għandi il-nom xemx, dak l-element lessikali xemx kelma li ġejja mill-Arbi, imma it-tarf għata li mhux ġej mill-Arbi imma ġej mill-Rumans f'kelma waħda. Tajjeb, jekk għandi kejkijiet, naf li il-kelma cake ġejja mill-Ingliż u imbagħad il-plural tiegħu ġej mill-Arbi f'kelma waħda li hija kelma Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.